Il-kumpanija Midi għandha ħsieb li tikkummerċjalizza l-forti ta' Manuel Island. Fost oħrajn tixtieq lukanda lussuża kif ukoll infrastruttura li tilqa' super yachts li jiġu hawnhekk f'Manuel Island. Dan il-pjan reġa' poġġa lil Manuel Island f'nofs kontroversja. Il-Kunsill Lokali u l-organizzazzjonijiet li flimkien jissejħu l-ħbieb ta' Manuel Island qed jgħidu li huma kontra dak propost. Iżda l-konsorzju Midi li qiegħed wara l-iżvilupp f'Manuel Island qed jargumenta li qed jimxi mal-Master Plan miftiem fis-sena 2000 fi żmien Gvern Nazzjonalista. Il-Master Plan u applikazzjonijiet marbuta miegħu mistennija jkunu sottomessi lill-Awtorità tal-Ippjanar fil-jiem li ġejjin. Is-Sindku tal-Gżira Konrad Borċmanxe għal il-ħwienet u l-lukandi mhumiex dawk li hemm bżonn f'Manuel Island. Jenfasizza li f'Manuel Island il-Midi trid tagħmel tajjeb għall-impatt tal-iżvilupp f'Tinje u mhux tagħmel l-istess. Issa bażikament aħna ovvjament ma qbilniex li ndawru f'Manuel Island f'post kummerċjali kompletament, ġifieri l-areas li ħajkunu għall-pubbliku pjuttost ħajkunu minimi. Borċmanxe tkellem wara li nataw preżentazzjoni dwar il-proġett. Enfasizza dwar dak li ma jista' jaqbel miegħu qatt. Issa bażikament aħna ovvjament ma qbilniex li ndawru f'Manuel Island f'post kummerċjali kompletament, ġifieri l-areas li ħajkunu għall-pubbliku pjuttost ħajkunu minimi. Minflok is-Sindku tal-Gżira jemmen il-prinċipju mħaddan f'din il-kwestjoni għandu jkun it-gawdija tal-pubbliku ta' dan il-ġojjel. Le, jiena ma nixtieqx li kollox kif inhu għax kif qed tara. Il-forti bellezza, l-Azzarett jista' jiġi rinnovat, jiena naħseb li jkun iktar idoneu li daw jingħataw lil jkun hemm attività edukattiva. Kummerċ, nagħmlu kummerċ minn kollox. Il-Midi sost mod ieħor qed tgħid li b'dan l-iżvilupp 62% ta' Manuel Island se tibqa' aċċessibbli għall-pubbliku. Midi qalet il-ftehim tas-sena 2000 jitkellem b'mod ċar juri sa fejn għandu jasal l-iżvilupp inkluż bini residenzjali, kummerċjali u marina fost oħrajn.